kollox jindika li sa ftit snin oħra kull familja jista' jkollha tal-anqas xi ħadd li jieħu droga. Kull imkien issib ittifhem f'kull kantoniera kull blokna. U l-parents ma jafux? Jien nas bħal ma jafux, ma kinux jafu tiegħi, ma jafux dan li kifet lek mhijiex xi ħaġa li tammenha li t-tfal tiegħek qed jieħdu l-eroina. Ċempel bid-donazzjoni tiegħek. Ejn biex il-Caritas tgħin lil-ħutek jew lulidek ma jibdewx jieħdu droga. Nisimgħu bihom dawn l-affarijiet u nħossuna l-bogħod minnhom. Meta mbagħad il-ħaġa tidħol f'darek, ħafna drabi laqas tinduna mill-ewwel, imbagħad tinduna xi tfisser id-droga f'wieħed minn uliedek. Għaliex tkisser mhux biss lit-tifel tiegħek jew it-tifla ma tkisser familja sħiħa. Id-donazzjoni tiegħek se tagħmel id-differenza. Grazzi mill-qalb tal-għajnek.